Se jerġgħu jibdew l-Imġar u l-Marsaforn Festivals kull nhar ta' Tnejn u ġimgħa. Ħabret dan il-Ministru għall-Għawdex Ġustin Karwana wara s-suċċess tal-ewwel edizzjoni. Il-Ministru spjegat li nħadem programm ġdid ta' attivitajiet kulturali għal matul it-3 xhur tas-sajf. Kull nhar ta' ġimgħa u kull nhar ta' Tnejn ser ikun hemm programm fil-lokalitajiet ta' Marsalforn u l-Imġar biex inkunu nistgħu nivvalorizzaw il-prodott turistiku noħolqu attrazzjonijiet. Kienu diskussjonijiet li saru mal-komunità kommerċjali illi xtaqu li jkun hawn dawn l-attivitajiet bdejnihom is-sena l-oħra u din is-sena qegħdin inkomplu ninvestu f'dawn l-attivitajiet. Il-programm huwa varjat u jinkludi mużika u sfin ta' diversi ġeneri, minn jazz għal rock u sansitra biċċiet klassiċi minn korijiet. B'hekk se jingħata spazju wkoll lill-artisti lokali biex ikunu jistgħu juru l-ħiliet u t-talenti tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.